tisma l-bahar ħabbat ma' xatt il-qamar tila donnu għandu xi kliem xi għajt ħadd nifs twil biex sigaret il-qajt irrieħ biex inqabbad il-qamar għadu jħares u jien ma fimx x'qed jipprova jgħid ħalaqt għajnejja u immaġinajt x'nagħmel kieku nista' ntir ma' sigaret spiċċa u l-irmiet ħammiġ lill-qmiż xtaqt li mmur il-bogħod imma ġwiena jien m'għandix le jien m'għandix xtaqt li kieku nista' ntir imma ġwiena jien m'għandix u lanqas naf irrid imma l-biża' tibqa' hemm il-bogħod mid-dar mill-kumdità mal-istilel u l-pjaneti jibqgħu iqanqlu il-kurżità ħalaqt għajnejja naħseb li rqatt u stajt immur kull fejn jien xtaqt twaħħadt mal-kwieker u jien sirt huma u huma kienu jien iva nista' ntir Istammur il-bogħod għalkemm ġwiena jien m'għandix le jien m'għandix iva issa nista' ntir għalkemm ġwiena jien m'għandix ma xorta nafx irrid Istammur il-bogħod għalkemm ġwiena jien m'għandix le jien m'għandix iva issa nista' ntir għalkemm ġwiena jien m'għandix ma xorta nafx irrid